Kollox jinsab lest biex minn nhar il-ġimgħa 20,000 metru kwadru ta' art fiż-żona magħrufa bħala ta' Passi f'Ajnsilem tinbidel villaġġ li jfakkar il-ġraja ta' twelid ta' Ġesu Bambin. Dan għal 11 edizzjoni ta' Betlem f'Ajnsilem, attività li issa daħlet sew fil-kalendarju tal-Milied Fawdex. Hija attrazzjoni unika mhux biss għal pajjiżna imma wkoll għat-turisti, tant li fl-aħħar snin mhux darba jew tnejn ġibdet l-attenzjoni tal-midja internazzjonali. Il-villaġġ jieħu lil dak li jkun lura fi żmien fejn titwaħħad l-istorja tan-nattività ta' 2000 sena ilu ma' żminijiet tal-lum, b'kunċett ta' tradizzjonijiet u kultura Maltin u Għawċin. Huwa attrazzjoni importanti ħafna fejn jispikka l-element awtentiku, l-element ukoll anke tal-volontarjat qawwi li hawn f'din il-komunità, però ukoll imbagħad l-investiment li l-Ministeru għal Għawdex qed jagħmel biex Għawdex isir attrazzjoni ukoll għal żmien il-milied. Is-Sindku ta' Ajnsilem Kevin Kawkin nota li din is-sena ix-xogħol waqaf ftit lura minħabba xi ħsarat li seħħew kawża tal-grigalata li għamlet aktar kmieni din is-sena. Iżda grazzi għal voluntiera, il-Kunsill Lokali u l-Għaqdiet tar-Raħal kollox jinsab lest biex dan il-villaġġ żgħir fil-Gżira ta' Tletolijiet jinbidel f'Raħal fejn aktar minn 2000 sena ilu twieled Ġesu Bambin. Tista' tgħid illi wasalna fl-aħħar u jekk ma jinqala xejn inħares il-qudiem sabiex matul dax-xahar ta' Diċembru jkollna da 3 ġimgħat mimlien attivitajiet fejn wieħed jista' jesperjenza il-presepju tradizzjonali Malti f'ambjent sabiħ ġewwa ta' Passi f'xari fejn inti għandek il-kamuna fl-isfond, għandek l-ikel tipiku Malti, għandek l-atturi u l-presepju Malti kif nafu aħna fl-atmosfera tal-istorja tan-nattività. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.